Għaddej ix-xogħol fuq l-implementazzjoni ta' sistema ġdida għall-ħruġ ta' liċenzji għall-Bennejja. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ippjanar Aaron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Agius fi żjara li jagħmlu f'sit ta' kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv ta' Vassallo Builders Group Pio Vassallo qal li kull impjieg fil-kostruzzjoni joħloq numru ta' impjiegi oħrajn f'setturi oħra. Vassallo saħaq li permezz ta' riformi fil-qasam tal-bini se jkun qed jingħata s-serħan il-moħħ lill-familji. L-industrija tal-kostruzzjoni, settur li tant huwa importanti għal pajjiżna minn dejjem kien ikkonsidrat bħala il-barometru. Kull impjieg fil-kostruzzjoni joħloq numru ta' impjiegi oħrajn f'setturi relatati. Il-Ministru Aaron Farrugia spjega li l-bidla fil-ħruġ tal-liċenzji tal-Bennejja hija pass ieħor lejn l-modernizzar tal-prattiċi użati fl-industrija tal-kostruzzjoni. Diskutejna wkoll riforma partikolari li ħsib tagħna huwa li mmorru għal reġistrazzjoni liċenzjar ta' dawk il-ħaddiema li jmissu fuq daw is-siti ta' kostruzzjoni biex bekk nagħtu s-serħan il-moħħ lill-familji Maltin u Għawċin imma wkoll nagħmlu din l-industrija tant importanti għal pajjiżna u waħda sostenibbli. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius qal li din iż-żjara tagħmel parti mill-proċess tal-Gvern biex jikkonsulta ħalli jkollna aktar liġijiet u regolamenti li jirregolaw is-settur tal-kostruzzjoni. Dan il-proċess tagħna sabiex ikollna aktar liġijiet u regolamenti li jirregolaw is-settur ta' kostruzzjoni. Hawnhekk iltqajna ma' numru ta' ħaddiema fejn magħhom tkellimna u spjegajnilhom x'inhuma l-ħsibiet tal-Gvern għaż-żmien li ġej.